Malta u s-Seychelles iddiskutew l-inizjattiva li kien ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela Island for Islands. Waqt laqgħa bilaterali li kellu l-Ministru għall-Affarijiet Barranin Maltin Borġ flimkien mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu tas-Seychelles intqal kif Malta għandha rrieda li tkompli tiżviluppa iżjed din l-inizjattiva sabiex tkun tista' tassisti pajjiżi bħalma huma s-Seychelles hekk kif iż-żieda fil-livell tal-baħar hawnhekk hija realtà u dan qed jeqret meded sħaħ ta' art u xtut. Waqt din iż-żjara uffiċjali ġew iffirmati żewġ ftehimiet ta' kooperazzjoni wieħed dwar is-saħħa u ieħor dwar kummissjoni konġunta. Matul din il-laqgħa ġie diskuss ukoll is-suġġett tal-ekonomija l-blu hekk kif bħala żewġ pajjiżi gżejjer huwa importanti ferm li dan is-settur jibqa' jkun fil-quċċata tal-aġenda. Se nkomplu niddiskutu anke fuq possibilment investimenti minn Maltin f'żona f'pajjiż turistiku bħal dan, turiżmu ta' kwalità illi ma jħares lejn in-numri ma jħares lejn il-kwalità u naħsbu li il-Maltin kemm f'dan il-qasam kif ukoll anke b'trasport bil-baħar jistgħu jikkontribwixxu għall-ekonomija ta' dan il-pajjiż u fl-istess ħin huma wkoll ikomplu jinternazzjonalizzaw u jkabbru l-industrija u n-negozju tagħhom. L-aġenda kienet tinkludi wkoll il-qasam tas-sajt iż-żona ekonomika esklusiva, s-settur marittimu u l-istorja ta' suċċess li għandu pajjiżna u l-kollaborazzjoni fuq il-fora internazzjonali bħal Commonwealth.